Qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali Gonzi kien wieħed tnaqqis fl-income tax. Il-weda kienet li l-ola faxxa tinżel minn 35% għal 25%. L-ewwel jum sieħ tal-kampanja elettorali. Il-Prim-Ministru u Kap Nazzjonalista Gonzi qal li l-Partit Nazzjonalista qiegħed iwiegħed li jitwessaw il-faxex tat-taxxa biex tonqos it-taxxa għal min iħallas birrat ta' 15 u 25%. Il-mezzi tax-xandir tal-Partit Nazzjonalista wkoll kienu xandru bi prominenza kif il-Gvern kien se jwettaq din il-weda. Gonzi kien wieħed li se jdaħħal din il-miżura sa mill-ewwel budget għaliex kien qal li din kienet mezz ta' kif jista' jistimula l-ekonomija u li kellha tgħin lil pajjiż joħroġ mill-maltemp. Però il-miżura tal-taxxa ta' dħul tal-income tax dik sa ndaħluha qabel. Mhux sa nistenna sal-2010 għaliex hija miżura maħsuba biex tistimula iktar attività ekonomika. Gonzi ma żammx ma' din il-weda u minflok introduċa xi ħaġa l-kollox differenti li biha il-poplu Malti u Għawdxi se jGawdxin.Dan. Fil-fatt b'dak li ħabbar it-tnejn il-Ministru Tonio Fenech, parti żgħira tal-familji Maltin u Għawdxin se jkunu qed jieħdu €3.48 fil-ġimgħa. Total ta' 55,000 persuna li bejniethom se jgawdu biss €10 miljun. Ammont li huwa ferm iżgħar minn dak li kien wieħed Gonzi qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali. Li kieku din il-weda nżammet f'temp ta' 4 snin il-familji Maltin u Għawdxin kienu se jibbenefikaw minn €160 miljun.